Kienu 2111 il-persuni li b'mod individwali għamlu użu mis-servizz tal-ikel ipprovdut minn Fondazzjoni Dar Elena fuq medda ta' 4 snin. L-età medja tal-individwi li rikorrew għall-għajnuna kienet dik ta' 39 sena. Daw l-individwi ġew riferuti għas-servizz tal-ikel li jingħata minn Dar Papa Franġisku minn aġenziji diversi, fosthom l-Aġenzija Appoġġ. Il-fondazzjoni li fiħdana għandha żewġ shelters ta' emerġenza, Dar Papa Franġisku u Dar Maria Dolores, u shelter li jilqa' fih kemm individwu u anke familja l-perjodi itwal ta' żmien ta' tlajnuna lil 1126 individwu fuq perjodu ta' 4 snin, inklużi tfal u familji. Dawn l-individwi ġew referuti għas-servizz tal-fondazzjoni minn aġenziji lokali bħalma hi l-Aġenzija Appoġġ u minn Caritas Malta fost oħrajn. Fost dawn l-individwi kien hemm 30% illi waqfu jużaw is-servizzi tal-fondazzjoni, 13% li rnexxilhom jikru, 11% li mxew għal akkomodazzjoni f'shelters oħrajn, 9% li marru lura għand il-familja tagħhom jew ħbieb, 3% li marru lura f'pajjiżhom u 2% li benefikaw minn skemi tal-Awtorità tad-Djar. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt semma kif dan il-modell li jinkludi lill-Istat u l-Fondazzjoni Alfred Mizzi kien esperjenza ta' suċċess, hekk kif ingħatat għajnuna lin-nies li qegħdin f'sitwazzjoni prekarja ħafna. Julian Sammut fisem l-Alf Mizzi Foundation stqar li dawn il-5 snin ta' ħidma kienu ta' sodisfazzjon kbir għaliex sar ħafna ġdid. U għażid jgħid li wara n-numri li qed jissemmew hemm nies fil-bżonn li jsofru wkoll mis-solitudni.